Grazzi tal-li rġajtu għedimman għallum. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja l-sponsor tagħna patrickprince.com. Issibulu diversi printers u affarijiet oħra. Bda l-printer għamilli l-Sport Model Mirko ta' Bob Lazar. Ġiet vera tal-ostja, dettaljat. Għand Patrick issibu keychains, t-shirts u affarijiet oħra, nħeġġilkom iżżuruhom għax bis-saħħat jawn komplu nistaw ntallaw daw il-programmi. Mela, illum flimkien mi għandi l-kit, ħerġajna, mela kit. CA5. Il-ġimgħa l-oħra kienna organizzata il-meetup ta' Kuntat Jufo Malta, kienet l-ewwel waħda li organizzajna. Kienet xi ħaġa li ħafna nies kienu ilhom jitolbu ilna ġifieri u kienet xi ħaġa li kienet fuq moħħna wkoll ġifieri. Attendew għaliha b'kollox 20 ruħ. Kienet xi ħaġa sabiħa iltqajna ma' nies illi paspiċi s-soltu naraw ġast kummenti tagħhom, tara l-profile picture, tara isimhom, imma hekk you put a face to a name paspiċi, mhux sempliċement qed tara isem u qed tara kumment. In-nies bdew jitolbuna, kienu ilhom jitolbuna li nagħmlu CA5 session. Jien personali kont minn dejjem konċettiku fuqha, ġifieri, kienet xi ħaġa li qatt ma kienet tgħaddili minn rasi li speċi nagħmel jew li ħanajtek li nemmen fiha. Tinstama tikka żgħira ħanajtek outlandish għal min paspeċi jara naqra fuqha. U da bażikament insomma f'din l-event għamilna CA5 session ukoll. U waqt din is-session insomma l-ewwel għamilna kulħadd jiltaqa' paspeċi. Għadna ngħidu kelma. Il-ħaqt 4 min nies. Ejju inti il-ħaqt 4 min nies għax inti sfortunatament kellek titlaq. Però kulħadd jgħid l-istejjer tiegħu kienet xi ħaġa sabiħa ġifieri, pjaċir. Dik is-sinjura vera kellha storja vera interessanti. Ejju anki sfortunatament ma nafx isimha. Jien m'għandix Facebook. Inti m'għandekx Facebook, sfortunatament m'għandix isimha u ngħidlek il-pura verità kien hemm ukoll min saqsieni jekk nafix, dispjaċini ngħid m'għandix idea. ħadd gost li rajt parteċipazzjoni ġifieri mingħand in-nies għax kulħadd beda jitkellem ħassu komdu. Għax ovvjament ir-reputazzjoni tal-paġna sallum il-ġurnata hija dik li inti you feel safe tajt l-idea tiegħek mingħajr m'għandek ir-riskju jew il-biża' li tiġi redikolat ħanajtek. Kif sar naqra żgħira ħin isu minn għalija l xi 9 bdejna. Jiena u l-admin tal-paġna kuntatt ieħor Umberto għalli tix nibdew, insomma. U aħna konna lħaqna f'żajna n-nies biex iġibu s-siġijiet magħhom u ħadd gost il-nies ġifieri semgħu mill-parir li tajna. U jien inti ma kontx ħaddu. U kulħadd ġab siġġu ġifieri kien hemm min ġab anki deck chairs ġifieri u vera ħadd gost għax rajt il-kulħadd qatt komdu, kulħadd relax. U dan insomma meta bdejna s-CA5 kulħadd inġabar f'ċirku. Jiena ħadd Bluetooth speaker miegħi għax dan hemm ċertu protokolli li tissegwi insomma f'din is-CA5. U dan appoġġejt l-speaker fin-nofs insomma perjajt il-mobile u bat nuża l-application CA5 application bażikament tixtriha minn fuq l-App Store ta' Dr. Stephen Greer. Li jiena again ġifieri dejjem konċettiku fuqhom dawn l-affarijiet, ġifieri ma jiena milli nippruvaħħa paspiċi ma ħejġri xejn. Għal min ma jafx x'inhi CA5, CA5 hija terminoloġija li tfisser Close Encounter of the Fifth Kind. Da bażikament kien tip ta' kategorija li kien ivvinta ħareġ biha. Eżatt, Ellen Hynek. U CA5 partikolarment hija dik li isejħula the Human Initiated Contact, li bażikament inti tibda l-kuntatt inti ma dawn ħanajdulhom hekk ma dawn il-beings permezz ta' meditazzjoni.
Issa għaddina xi ħaġa li bdija Dr. Stephen Greer fin-1992 jekk mhux sejjer żball, u l-ewwel esperjenza li kienu għamlu kien għamilha ma' grupp ta' nies Woodbrow Hill ġew Wiltshire fejn hemm Stonehenge. Ħaġa tal-iskantament l-għada ta' meta għamlu din is-CE5 session deret crop circle fejn kienu qegħdin jagħmluha. Għal min jemmen ħajtek crop circles u hekk kien xi ħaġa kurjuża ħafna. Riċerkajt ħafna fuqhom. Stramba żejjed. Stramba ħafna. Xaqs taqbax jista' jkun man-made jista' le. Ħanajlek Sajan, il-crop circles kien hemm minnhom li kienu ġew hoaxed, ġifieri faked, li kien hemm nies li qalu li jagħmluhom u jidhru li jkunu għamluhom in-nies. Imma hemm ċertu crop circles li daw saru ftit minuti, ftit sekondi. Ħajtek. Imma ngħid jiena daw jgħidu jikkommedjaw mal-qam għax imbagħad tibda tiċċella s jagħmlu daw. Jiena jimbħalek ngħid. Però huwa fenomenu ieħor li ma tistax tispjegah li daw jidhru dawn il-crop circles u jkunu eżatti. Ġifieri dan ma rridx noqgħod nidħol fiha fid-dettall tax illum mhux is-suġġett. Imma jekk taraw pereżempju ċertu diagrams li jiġu imprinted fil-qamħ. Ġieli kien hemm li minn fuq taraħ perfett, imma mbagħad meta taraħ mill-ġemp għax ikun hemm dislivelli pereżempju fl-art, il-printout tkun magħmula biex taraħħa minn fuq. From an aerial view, fil-fatt hemm dokumentarju xi mument irid nixxerjah anke fuq il-paġna xi interessanti kien hemm crop circle partikolari li meta tħares liha from the side, from a profile view, taraħħa uneven. Imma mbagħad meta taraħħa minn fuq taraħħa perfetta. Insomma da shades ġifieri joħolqu shades. Le mhux shades. Illi inti meta inti you have an uneven ground, l-art mhijiex ċatta. Sewwa l-art hija għandek dislivelli. Inti meta tpinġi ċirku fuq dislivel, inti ċirku ma tpinġiħx tont, inti tpinġiħ b'tali mod illi minn fuq jidher tont, imma inti jkun hemm il-figura kif hija mpinġuta, tkun ħanajtek ikollha ċertu contours magħha. Li inti meta tħares lejha biss it-3-dimensionality tagħha taraħħa tonda. Ġifieri imma again ma nixtieqx nidħol fiha għax huwa suġġett kważi nistgħu nagħmlu session għaliha. Di l-għonet għal-min forsi qatt ma sema biha CE5. Forsi tinstema tikka żgħira outlandish. Jiena lija personalment saftit ilu għax illum il-ġurnata naħseb kelli nikdem il-sieni u nibla dak kollu li għad. Kont ngħid illi isma' impossibbli. Imma inti titġib quddiem għajnejk illi aħna l-bniedem hemm it-teorija li aħna kemm transmitters kemm receivers. U inti madwarna aħna għandna dik ħanajtek l-energy field sewwa illi meta inti tikkonċentra on a higher consciousness tista' toħloq wave. Issa immaġina inti ikollok 20 persuna din jimmeditaw. Sewwa u il-consciousness tagħhom daw jelevawha. Jitfaw intention hemm barra u jelevawha din il-consciousness u tibda titfa' din il-wave. Hemm dik li tissejjaħ non-locality, jiġifieri inti aħna nafu li kollox huwa ħalma xulxin, isu string, kollox imwaħħal isu by invisible strings. Diġi darba rridna nispandu fuq għax hemm misconception li kulħadd jaħseb li jisma' għax jiena nemmen li kollox huwa internet wide hemm ċertu affarijiet li m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin. Le, mhux hekk dak kif fl-aħħar darba bdew jitkellmu Ricky u David Patch. L-inti particles tittentangle-jom qabel ma jiġu entangled. Imma xitnej li huma aħjar ħallu għana komplu. Le, però li kif qal tajjeb Ricky mbagħad kienet illi we are connected by invisible strings. Ija mhux hekk. Waġu inti meta inti when you expand your consciousness. Skużawni ngħidhom bl-Ingliż ċertu affarijiet imma bil-Malti ma nafx x'terminoloġija naqbad nuża. Illi inti tista' from dik l-energy field tiegħek tkabbara ħanajtek. Hemm min jgħid illi aħna għandna 3 feet energy field li ddur madwarna. Sewwa li inti għandek il-positive u n-negative.
Torus Field u inti aħna isna tipo ta' kalamita ħnajtek. Imma mbagħad jekk inti tmur on a higher plane, jekk jirnexxilek tmur on a higher plane tista' tespandi ġol univers kollu. Dik hija teorija, ovvjament da m'hemm xejn provat. Però li nista' ngħid forsi ma nafx da ħanispjega l-protokoll kif inhu sewwa. Da bażikament jiena kienet l-ewwel darba li mexxejta CA5 qatt m'għamilta f'ħajti. Xtaqt li mexxija ħadd ieħor kellna persuna ġifieri sta nsemmiha Timea Karwana li għamleta kemm il-darba kont offrejtilha u kienet qalt li iva. Imma mbagħad ġurnata qabel qalt li ma nħossnix li jiena preparata biex nagħmel għallum, għattela ma importax, għattela jiena għattela ħanamela bħaspiċi ħanifollowja l-instructions ta' fuq lep, fil-fatt bdejt naqra eżatt x'kien hemm fuq lep u bdejna nagħmlu l-affarijiet insomma li bdiet tajt lep. U da bażikament inti ikollok dal-speaker għax inti jkun hemm titiddoq ċertu tones, sewwa ċertu frekwenzi. Ma nafx Mirko jekk jistax forsi jitfanna tajtu sempil tagħhom da bażikament issibhom fuq lep. U bdejna ndoqqhom, jekk tibda, poġġi bel-qiegħda, tieħu naqra nifsijiet, tirrilassa u tibda ddoq din it-tip ta' qasiret ngħidilha mużika, tones. Nistennew forsi l-Mirko. Rajt Mirko għaddejja. Nisemmaw biċċa klib żgħira minna. Għaddejja palissa aħna ma nistgħux nisimgħu. Aħna ma nisimgħux, rajt. U mhux darba fissu daqqejtu Le fil-fatt tfajta on a loop u ħallejta jekk mhux sejr żbal xi 20 minutes. In the meantime inti ovvjament bejn l-atmosfera li qegħdin fiha. Bej dak id-dlam. Bej li qiegħed ġo ċirku ma' tkonna 18 ruħ insomma. Bej in-nifsijiet u inti tibda tirrilassa tip ta' meditazzjoni sewwa. Wara li jispiċċaw dawn it-tones, u mbagħad jibda jitkellem fuq il-dilep insomma Stephen Greer bħal guided meditation. U jibda jgħidlek biex tirrilassa spallejk, tirrilassa saqajk. Hija ħanajtek guided meditation kompluta. Wara li għamilna din il-session sħiħa ġifieri forsi ħadet in-nassija 10 minuti xi ħaġek li again laqqas bistarom għaddejjin il-ħin. Mhux hekk. Għax inti letteralment tkun rilassat, inti tibda tpoġġi ishom ħanajtek kif ħaqbad ngħidha, tibda tpoġġi ċertu intentions, tibda tgħid tistiden xi ħaġa li tiġi tajlek hello ħanajtek isa nħobb insejħilha isa cosmic handshake ħanajtek. Rajt tafu daw x'ismu tafu daw il-kuntatti hekk u l-esperjenzi l-iktar li sibt imma rajt li you have to unpack your ego dak il-ħin. Bil-meditazzjoni inti tkun aware tal-ħsibijiet tiegħek. U mhux qed ngħidlek għax inti impossibbli ma taħsibx, il-moħħ ma jaħsibx fin-negattiv. Jekk jiena ngħidlek taħsibx fuq il-kamera, inti moħħok mill-ewwel ħaseb fuq il-kamera. Imma inti li t-teknoloġi ħsibijiet tiegħek, jien meditation nagħmilha kuljum ngħidlek. Dejjem insib dawk il-15-20 minutes li nagħmilha kuljum. Hija xi ħaġa importanti naħseb jiena żommni sejn ngħidlek. Meta naħseb platti. Tista' tagħmilha da fimni mhux għalfejn tpoġġi bel-qiegħda. Ta' tista' tagħmilha ġifieri anke waqt li qiegħed fil-ġnien, fimt, ġifieri jien ġieli nkun qed nedditja ritratti għalija hija ta' meditazzjoni pereżempju. U da inti timmedita, bdejna nmeditaw, lestejna s-session, ovvjament imbagħad tqum u tibda tara speċi jekk tilmaħ xi ħaġa. Ovvjament in-nies ma tihomx tort u kull satellita li bdew jaraw tiċċaqlaq dik qed tiċċaqlaq oraj dik hija satellita. U bad tibda tara pereżempju dak li aħna nsejħulhom shooting stars. Fim tibda tara xi pereżempju bdejna naraw flashes l-emmulaw. Orajt xejn anomalu, però kif lestejna kollox, sfortunatament jien kelli kamera qed tirrikordja, kelli kamera full frame fuq tripod qed tirrikordja b'wide angle b'apertura miftuħa kollha, biċċa lenti 50 mm 1.4. U bdejt nixbet insomma dak li bdiet tara insomma. Ma rajtux il-footage? Rajtu kollu ma qbad xejn assolutament.
Bdiet nizla ħafna nida u għattat mela ħanippakja kollox għat ħanerfa xissa isu għaspeċi jibda jisir il-ħin f'dak id-lam marriċ isni u għerfajt kollox. Kif għadda ċertu ħin, ftit ħin ta' nis kienu għadhom meta ħarsu l-ura l-emmolaw, minn fuq il-matab, edin nitkellmu hekk ħarsu lej hekk in-nies u qed nitkellem magħhom u f'daqqa waħda nara orborinċ tiela minn wara l-matab. Għajn dak il-ħin għat tipo għati ċans ma jmurx ikun aeroplan, għax aeroplan rajna. Fimti ġviri bdew ġejjin mis-sawt u tarom għaddej minn fuq il-matab u mbagħad daqqa waħda tibda tarom jiflexja u għaddejjin. Ma l-orb kienet tidher li kienet xi ħaġa stramba kbira, ġifieri, kbira sew, ġifieri aħna konna at a distance, aħna mit-torri tal-Madlina il-matab hemm naqa' distanza. Ma bdiet tidher kbira. Tidher infatti. Ta' waħda biss għattilhom isma' għattilhom guys għattilhom tipo tippanikjawx. Però għattilhom hemm xi ħaġa hemmhekk għattilhom qed nara ħatilha bil-mod, fis-sens sa taraw il-video. Għattilhom u tidher stramba. Fil-pranza kemm qed ngħid hekk, deret oħra. Kif deret oħra warajja eżatt, batt il-mobile u bdejt nixbed video, dak inqas bdejt insejbu l-kamera u bdejt insejba. Toqbad nixbed biċċa video, mhux xi ta' kwalità kbira, ma forsi eżatt, forsi Mirko jista' jurih naqra. Ta' fuq hija l-ewwel dawl ħanajtek l-ewwel orb li rajna. Ma tantx il-ħaqta vera fl-aħħar u dik hija t-tieni orb. Issa ovvjament fuq il-filmat tidher il-bot, tidher żgħira, imma tkun hemm biex tara, ġifieri aħna rajna żewġ orbs vera kbar kienu, ġifieri meta tarhom anke minn dik id-distanza. U kienet xi ħaġa li nkun onest miegħek bdejt isni anki jiena stess. Isni nikkwestjonja lili nnifsi isma' ma allura di ħadmet ġifieri dis-CA5. Fimt irnexxinna ma l-ewwel attempt tipo irnexxinna naraw xi ħaġa. Tittamel kif jagħmlu x-xjenzjati. Titreplika. Fil-verità, għalhekk għatlek di kienet l-ewwel event. Deċidejna. Spooky action at a long distance. Spooky action at a long distance, eżatt. Deċidejna li nagħmlu session oħra, ġifieri, ħanerġgħu nagħmlu meetup oħra, forsi jiġu anke nies differenti, nies ġodda, jew anke jiġu l-istess nies. U nerġgħu nesperimentaw bħal speċi għax jiena ħassejt illi l-ewwel nett meta tibda taqta' kollox aeroplani. Mhumiex aeroplani. Ma jaħdimx. Helicopters mhumiex. Chinese lanterns mhumiex. M'hemmx FAA lights. Flares mhumiex. Chinese lighter kienu jibqgħu sejrin. Chinese l-ewwel nett ma kienx riħ. Mhux hekk. Allora ma setgħux telgħu relattivament dak l-speed għax-xorta huwa speed ħanajdek. Għalkemm kieku dak bil-kondizzjonijiet ta' temp li kien hemm dikinhar li ma kienx irriħ. Ma sibx il-Chinese lantern jidher daqs kbir. Le ma kienux Chinese lanterns, żgur. Kienu kbar wisq biex ikunu Chinese lanterns. Flares ma kienux laqqas. Tipo laqqas id-duħħan tal-flare ma rajna fl-aħħar ġifieri meta ħanajdulhom intfew. Ma rajniex duħħan pereżempju, fimt, kien xi ħaġa ngħidilha jiena the typical orb. Two typical orbs. Sfortunatament ma rnexxilix nixbet l-ewwel waħda tiela għax dak il-ħin palma ġili jgħidu, dak il-ħin tant isek tippanikja, jiena isni bejn irrid ingawdiha. Bejn ma rridx nitlifa. Kelli l-mobile dak il-ħin fuq il-basket fidlan biex taxxaqa, allura ma stajtx fimt. Sakemm sibt il-video application ta' fuq il-mobile u libtu minn foto għal-video. Ma kien hemm ħadd iżjed li kellu mobile. Ija għandna video ieħor, ma rajtux ngħidlek il-para-verità. Għandna video ieħor ta' parteċipanta oħra, ġifieri li naffiċċert li ġibdet video. U naħseb li l-video tagħha kien aħjar minn tiegħi. Naħseb. Min ix-xertek qabditx l-ewwel waħda wkoll għax jiena kont l-ewwel wieħed li rajta. Għax da biex taxxaqa jiena qed nitkellem facing lilhom. U n-nies dak il-ħin kienu qegħdin qudiemi, ġifieri ħarsu lejja. Sfortunatament kienu telqu ftit nies mhux ħażin, ġifieri, kien hemm min ma xtaqx jagħmel CA5. Nirrispetta l-opinjoni, ġifieri, ovvjament, aħna għandna kienet xi ħaġa aktar tumit milli biex nagħmlu CA5.
għall-inqas il-raġuni għalfej għamennija kemm jiena u kemm Umberto kienet illi biex l-ewwel qed niltaqgħu. Però ovvjament l-annis bdew jitolbu inna u ilhom jitolbu inna ta' ġifieri. U jiena kont ngħid wej wassa nagħmluha, darba tkellimt ta' miegħek inti għatlet li inti ma tridx. Ifhimni, ma nafx, però ma ntikx tort ġifieri għax din anki professora ta' reliġjon Diana Walsh Pasulka. Sewwa. Fil-fatt tkellmet ħafna fuq din il-ħaġa, tkellmet illi the dangers of CA5. Illi isek qed tistieden ħanajdu l-entitajiet parassita. L-inti ma tafx bħal speċi x'qed tistieden. Ifhimni, jien ma nibżax minn dawn l-affarijiet. Naħseb my light shines brighter ħanajtek. Ma nibżax minn, ma m'għandix abtit noqgħod ngħaddi minni xabba mbarazz. Ma naħsibx illi huwa l-fatt, sajan. Għax jekk tara daw in-nies kollha li għamlu CA5 u kien hemm ħafna successful results ġifieri tagħha. Dejjem jekk hija vera li ħanajtek mhux xi kombinazzjoni din. Ġifieri nagħmlu illi aħna issa minn jgħinihom dawn l-orbs, daw il-UFOs. X'inha għalija daw żgur mhumiex conventional taġu, żgur mhumiex xi ħaġa ara nista' naċċerta lil kulħadd illi mhumiex xi ħaġa normali għax li rajna ma kinux normali. Fimt? Sejna rajt ħafna misidentifications u daqqa tara aeroplan u daqqa tara jinnaf palma rajna 15 ilu tal-SpaceX, ta' Elon Musk. X'panik osti. Panik tal-bliħ jien l-ewwel wieħed mhux ħaqgħod nistqanajt kont qed nagħmel barbecue fuq il-bejt. Aswaq fil-mowel. Sakemm qed insajjar ġifieri kelli kell fil-barbecue kombinazzjon tgħidlix kif jien qed nilgħab fuq il-mobile qed nittawwalleb biex bħal speċi nara l-ikel fixinu u f'daqqa waħda fettilli ma nafx issu xi ħadd tajjat li ħarist il fuq. F'daqqa waħda kien hemm il-mara t-tifla, girlfriend tat-tifla ġifieri daqqa waħda batnajjat, l-ostja bdejt nagħmilhom. Anki huma il-mara bdiet tgħidli dak x'inhu anki jienu bħal speċi. Imma ġo moħħi dak il-ħin qed nara xi ħaġa stramba ovvjament għax qatt ma rajta. Da bħal meta konna jiena u inti u Mirko, u kellna Umberta u kiena ma nafx minn kien hemm iktar, u rajna Starlink l-ewwel darba, jiena u inti darbtej rajni għall-Starlink. Ukoll isek anke tara l-Starlink mhix xi ħaġa mhux bħala aeroplan. Le, differenti. Hija differenti. Jitilqu malajhom. Ija ma li rajlek jien li rajna 15 ilu. L-itpal waħda li rajt jisu damet 14 sekonda ma daw ta' 15 ilu damu għostja. Jienu inti konna raħaġdi darba minnhom u rajnija kienu spazjati ħafna minn xurxin. 15 sekonda x'konna ħadnu ma niftakarx. Però niftakar kienu damu ħafna fuq rasna. Meta rajnihom hemm isfel fejn konna u tiżurriq Arlapsi, sorry. Tkonna Arlapsi. Rajnihom ftit sekondi damu u ma kienu ħafna iktar il-bot kienu iktar close ta' xurxin. Kienu ma nfetħux. Mux kienu għadhom ma nfetħux, naħseb il-kurvatura tad-dinja fej kienu jidru iktar fl-imkien. Ma żmien jibdu jitbiedu. Ma m'għandix idea, ma nifhimx dawk l-affarijiet. Però wkoll meta rajtu dak il-SpaceX rocket li beda jirreleasja il-Starlink kienet xi ħaġa tal-bliħ. U niftakar il-mobile waqt li l-battery dik ma stajx nirrispondi lil kulħadd. Tant dew diħlin messaġġi u kulħadd jitteggja l-paġna u lili. U WhatsApp asna faqgħu li mobile kienu. Dak il-ħin jiena meta rajta impressjonajt ruħi. Ma bat meta rrealizzaj ġejt isni f'sensija u jżomm. Għaddim xi ħaġa tipo Starlink u hekk jien. Għabat bdejt nitkellem ma' ċertu nies, isma' l-lum irreli rajt ma' t-mala daqsek. Bad ovvjament fajddik il-post. Għaxina nkun irrejt li isma'. Ta' dwar għadhom jibbatulok fuq ta' dwar. Ta' floodlight taw jew xinu ma'. Għadhom jibbatulok. Kull-jum. Tal-light post milux għax kont qiegħed fuq il-bejt dil-ġimgħa dikun. U rajtom kienu qegħdin projected ma nafx kemm hemm hekk 4 jew 5, ma tant kienu viċin ta' xulxin illi jagħmlu fax ta' dawl. U peress li ma kienx hemm sħab. Allora ma bdewx jipproġektjaw u tara l-spot
Fim daw they were grading into infinity, ġifieri. Imma n-nies, rajt xi ħaġa, fim. Ximbat li retrattat li daqt jgħidulok darba. Kien hemm beda ġifieri minflok ara l-post li ktibt. Kien hemm beda jgħidli li huma xi ħaġa anomala, bdejt ngħidulhom le. Dawk floodlights jew spotlights jgħidilhom li trid kien hemm xi ħadd ikkoreġini jagħtlu floodlights għall spotlights, ma nafx differenza hemm. Imma insomma, dwar huma x'inhuma, fimt? Huma x'inhuma magħmulin mill-bniedem, mhix xi ħaġa anomala. Però rrid narġa' ngħid illi dawk id-dwal li rajna dikinhar il-Madlena, dawk żgur ma kienu xi ħaġa ħajtek normali. Orange u kien. Orange. U ma komuni ħafna wara CFI fil-li jaraw Orange Orbs. Għax imbagħad ovvjament nibdejt ninteressa naqra żgħira iktar ruħi iktar fija di tas-CFI u bdejt nara pereżempju ħadd ieħor x'esperjenza u min jara pereżempju Orange Orbs, kien hemm min jara Blue Orbs, tajlix differenzi hemm jien naf. Ma nafx kont bigalu l-blue malar. Ġifieri ma nafx jindi ta' blular u l-orange tajbin, jena għalija da kollu ħanajt il-kelma bullshit. Ta' Skinwalker kienu jgħidu blue minis. Ma nafx, pero xi ħaġa li jien ġaletni indur fuq innifsi u ngħid istja tajt irnexxielna. Min jaf. Imma kienet xi ħaġa interessanti. Li Trump hu li talaw minn mal-art, mill-art ġifieri. Mhux mill-art. Tinsiex aħna rajnihom wara l-mar. Mill-baxx ħafna ġifieri talaw. Talajn mill-baxx. Tipo jien naf. Bdew talajn nimmaġina xi ħadd ieħor rom min kien fil-viċinanzi tagħhom. Jien nixbanit kien hemm in-nies il-Kalkara meta rajtu fit-2009 jiena ġifieri xi ħadd ieħor żgur. U naf, jiena Mirko nafu persuna oħra li ratu dakinhar. Jekk mhux sejjer żball il-ħin kienu 11 u nofs u 3 minuti, jekk mhux sejjer żball, min ix-ċert. X'ħin rajnihom jew għall-inqas x'ħin bdejt nixbet il-video jiena. Kienet ftit minuti, ġifieri ngħidu kwarta wara, fimt, wara li lestejna mill-protokoll kollu tas-CA5. In-nies ġifieri minn kienu magħna. Kulħadd damfakt, fimt, kulħadd ħares bħalqu miftuħ. Jien ħankun onest miegħek mhux ħadd nistħen ngħidha, ġifieri jiena bdejt ngħid ġifieri issa ħanibda nemmen CA5. Fimt. Issa ovvjament irridu narġgħu nagħmluha fit-26 ta' dan. Għax ftemna jiena u l-edmin ieħor insomma illi ngħadna isma' in-nies bdew jgħidu n-nies ma darb'oħra niġi. Kien hemm min għalinna li ġej u ma ġiex, kien hemm xi tlieta minn nies. Allura ovvjament min jinqalalu xi ħaġa, forsi għamilni naqra ġo location naqra żgħira kienet Tadda Tabelli. Tadda kienet għax il-one way slemmu law għal u kollhom kienu tittimxi naqra. Anke biex tasal għal post ġifieri kienet naqra żgħira tadda. Imma n-nies ġew. Għandna post jiena u Mirko smajna storja stramba Mirko. Fej dil-persuna taf xi wieħed xieħ u għandi diversi stejjer hemmhekk ġo dak il-post imma da xieħ jgħid li niżlu fil-post. All right. Ġifieri u fejn il-post? Sabat jekk ma tixtikx fuq minn is-sal. Le, all right. Għax in-nies qed tisaqsuna fejn ħa tagħmluha, anke l-ewwel waħda fejn ħa tagħmluha. U in a way iddeċidejna li nżommuha mhux segreta ta' fimni mhux qegħdin erja Mhux mekk hemm xi jiblaħ jagħmel xi kummedja. Eżatt, l-ewwel nett biex jekk jiġri xi ħaġa bħalma ġara ma jkunx hemm bħalma ġara lu Steven Greer qalulu li tefal flares minn ġo ajruplan li mbagħad il-profi vera kienu flares mitfajn minn ġo ajruplan. Imma dik waħda ħalli aħna neliminaw dik il-biċċa xogħol. Imma apparti minn hekk anki dejna ngħidu sma biex ma jmurx ikun hemm xi ħadd. Knowing li dan is-subject huwa naqra żgħira tabu. Ikun hemm xi ħadd li jipprova fimt jiġi hemmhekk forsi, allura ħanħalluha sal-aħħar ġimgħa.
U ngħidu fejn ħanamluha fl-aħħar ġimgħa. Tiġanna l-post moħħna ġifieri, tiġa hemm il-post. Imma ovvjament jista' jinbidel ma' żmien. Għax dan kif qed tgħid inti jekk inti tiġi tajl isma' dan il-location taħseb illi. Għandu storja David Patch. Għandi storja oħra jisma' storja oħra minn jekk hija l-istorja ta' David Patch li qallili naħseb illi l-istess post din nitkellmu. Għalhekk għal hemmhekk iva. Naħseb illi l-istess post fejn naħseb li nagħmluha. Hotspot, Ma nafx hekk għandix xi mistoqsijiet. The road of Salini back to It's busy. Ma fimni. The road of Salini dina mhux ġo triq kienet aħna rajnihom fis-sema. Baqgħu tilajn ġifieri ma naħsibx li l-karozzi jtiru. Fimt ġifieri l-orbs li rajna fis-sema rajnihom aħna fatt jidher fil-video dak żgur mhux karozzi. Le, żgur alla. Fimt ġifieri ma nafx Mirko kienx jarġajtella l-video. Dawk żgur mhux karozzi hemm fuq għall-inqas muntanji m'għandniex hawn Malta. Le, jidher l-istra. Xtaraħ. Arb li mhumiex laqqas għax l-arb li tar-radar qegħdin iktar law. Rat rajnihom telgħin u fil-fatt jidhru mixjin. U battelqu fix-xejn hekk. Ishom jiena ħassejthom ishom intfew. Bekk l-ewwel reaction tiegħi kienet mhux flersu. Għax ajruplan mill-ewwel eskludejtu. Helikopter mill-ewwel eskludejtu. Qatt mela flares. Jiena wej naħseb kont taqbad is-sound kieku tiegħu. Naħseb ukoll hija naħseb għax l-ajruplan bdejna nisimgħuhom. Mhux hekk. Fimt, helikopter jagħmel naħseb jiena jagħmel aktar fil-baxx minn ajruplan. Mhux hekk. Għal aktar ħadd isimgħu. Jagħmel. Le, żgur sajan, żgur ma kinux ajruplani jew daw l-affarijiet. L-iktar li setgħu kienu flares. Imma ma naħsibx laqqas li kienu flares. Ġieli smajta l-istorja ta' Tom DeLonge meta ma' Stephen Greer fid-deżert. Ejja. Meta kienu proġektjaw il-laser fuq waħda mill-orbs u kif tajtaw raġat għamlet l-om flash. Ma' ħafna stejjer ta' per eżempju Project Unity. Ta' ġej. Ta' ġej. Dak ukoll kien xettiku, ġifieri dak kien bħali, xettiku ħafna fuq għaddi tas-CA5. Segwi ħafna ġej Anderson. Anki nsegwi ħafna, jogħġobni ħafna. Jaff jitkellem dak ir-raġel vera jogħġobni. U darba kont rajt episodju minnhom. Propjament monologu kien, ma kienx ismu, ma kienx podcast li qed jitkellem ma' xi ħadd. U da bażikament beda jgħid illi u kien xettiku ħafna. Pero beda jagħmilha di CA5 u beda jgħid illi kien jarhom ġifieri in his backyard. U għandu ħafna videos. Mistoqsija. Naħseb għandna xi mistoqsijiet. Taqra ħentex imma narax. What I'm saying, a lot of drivers pass by and these orbs come from the back of your side. The back is where is the speed camera. Le. L-speed kamera tiġi waraja naħseb. Waraja tiġi. Għax bla ċitazzjoni minna dik tiġi naf għall-met jgħid. Jista' jkun illi raħħa xi ħadd għall-inqas minn kienet isuq mhux minn mis-Salini law. Lemmek. Min beda jħares ġifieri l-naħa fejn kont qed inħares jiena naħseb illi naħseb xi ħadd rom żguru. Allura Terence. Allora qed insegwu d-diskussjoni naħseb l-aħjar post li tagħmlu din is-CA5 hija Dingley Cliffs, More Open Clear Views, viċin katakombli ta' Sant'Agata u viċin il-baħar. Nistgħu wkoll, pereżempju hemmhekk fejn qed tajt inti hemmhekk hemm xejdulu dak bħalissa tonna nsejtu l-post. Ħadd Dingley Vera daret jgħid jew le. Le iktar law mir-radar iktar mill-ballun. Hemmhekk hemm post jgħidulu Ġebel Ċantar. Hemmhekk hemm post Ġebel Ċantar hemm post mudlam ħafna kif qed jgħid Terence ukoll qiegħed fuq tiġi għal fuq il-baħar tara fil-flaq quddiemek. Hija interessanti hemmhekk nistgħu nagħmluha wkoll. Le hemm ħafna locations fejn nistgħu nagħmluha sfortunatament kull fejn tmur illum light pollution. Fimt? Mhux hekk. Ġifieri dik forsi. Fejn semmejna l-ewwel hemm għadu.
Naħseb hemmhekk huwa l-aħjar post teħe. Hemmhekk. Fej naħseb li għandna f'moħħna naħseb huwa tajjeb ukoll ġifieri, naħseb nistgħu nagħmlu hemmhekk. Lara kun hemm xi xabba ġrieda ma insomma sa naraw. Dak jibżgħu minni. Ma jien nibżgħu minnhom. Għall-ewwel indonedi. Inti mill-ewwel iċċombajtu kif wasalna fil-post l-ewwel mara li ara Ġurdin dak. Daqshekk fottejt li kollox imma insomma. Li kienet rewarding il-night kienet rewarding kważi ngħidlek il-verità għax taqt nitlaq. Għax bej isek tibda titkellem man-nies u hekk, tibda tuħu pjaċir. Aħna qed nippruvaw noħolqu komunità mhux kalt. Ġifieri differenza. Kalt. Aħna li qegħdin nippruvaw nagħmlu hija li laqgħu l-esperjenzi, n-nies, l-idejat, komunikazzjoni bejn ħaddieħor. Eżatt, li min jixtieq jaqsam l-esperjenzi tiegħu u l-idejat tiegħu u forsi s-suġġett għal-qalbu. Huwa safe place fej jista' jiġi u jitkellem u. Però xorta għadu mhux safe għax-xjenzati u n-nies oħra li jkunu ta' akademika għal xi li jiġu jkellmuni fil-privat u imma meta jiġu biex nitkellmu fuq podcast jew xi ħaġa oħra mal-ewwel semmi li xalijeni. Tseppiti għax darba sajan kien qal li CA5 fiha ċertu dangers jew risks. Fimni, dak bħal kollox hu. Kif għat l-ewwel, Professor of Religion, dika Professor of Religion, Diana Walsh Pasolka, tkellmet ħafna fuq għad il-ħaġa, għalet l-inti għat tistieden entitajiet li ma tafx paspeċi, tafx ħajamlu, fimni, aħna sissa unek għadni, fimt, ħat ma ħatafni. Le, ma ħajġri l-ek xejta barra minna, ma ħajġri l-ek ħafna affarijiet strambi. Inti kif għat inti l-ewwel Parasite, Jaf jitla, jaf le. Jaf jibqa jippersegwi dak kultan żmien. Ma nafx, xorta ma nibżax. Xorta ma nibżax. Ġifieri kienet esperiment li kont open li nagħmlu, fimt? Dak bħal meta għandek option, jew tħalli t-tieqa miftuħa u jidħlu l-nemos u jqattawk, jew nkella talaq it-tieqa. Eżatt, imma jekk tħalli t-tieqa magħluqa ma tkun taf qatt li qattawk in-nemos. Għajna nafx najt, all right. Ma kikunu ġa qattawk darba n-nemos, mux ħater riskettini darba. Ejja, ma sissa ma qattawniex n-nemos. Allora kienet esperienza sabiħa u narġa nagħmilha. Fimt, dejjem jekk dak li rajna u dak li ġara kien għax aħna minna CA5. Però li nista' ngħid illi darba f'ħajti rajt UFO jien fit-2007. U ġifieri minn dikinhar law qatt ma rajt xejn iktar, dik kienet l-unika esperjenza wara ta' 2007 illi nista' ngħid illi rajt xi ħaġa stramba bħalma rajt fit-2007, forsi di ma kienx daqshekk ħanajtek close tiegħi bħalma kienet ta' 2007. Imma still meta tara G-Shorbs bħal dawk. Ġew mix-xejn. Xi ħaġa stramba. U telqu mix-xejn. Fimt, jiena għalija ma nafx jiena nipprova noqgħod il-bot minn dal-affarijiet jiena ma kienx għax bdejt infittex xi ħaġa jiena kienet xi ħaġa li sabet lili. Ifhimni di tas-CA5 ma ninsewx li reċenti issa u ftit ilu ħarġu dawk il-dokumenti tas-CIA jew il-Gateway Project. Gateway Project. Fej daw is-CIA ma naħsibx li għandhom ħin jaħlu. Investew ħafna ħin u nimmaġina flus biex jinvestigaw il-poteri li għandu l-moħħ tal-bniedem. U marru ħafna lura fi żmien. Ġifieri din hija xi ħaġa. Jiena l-kemm bħalma ġieli tkellimni jiena u inti remote viewing forsi jiena ma tantx ħanajt xettiku ħafna fuq. Żomna, dal-aħħar tħall dib fiha l-ħaġa. Inti għandek eżempju il-consciousness m'għandix ir-realtà ma tagħmilx impunità fuq il-kuxjenza tagħna. Jiġifieri jisek qed tieħu r-realtà tagħna hija software u l-kuxjenza hija live stream. Fimt? Jiġifieri kif taqta' l-feed. Naqsek. Naf illi ħanerġa' nsemmiha għax semmejta xi darba oħra dil-ħaġa. Però meta tibda tara esperimenti li saru, ħanerġa' nsemmi d-double slit experiment. Dik waħda minnhom. Dik waħda minnhom illi inti il-particle inbidlet f'wave. U ma tafx fejn taħbad. Għax il-bniedem meta ħares lejha jipprova jimmeġerjaha.
Ġifiri jemmek inti għattajli li allura l-particle jew il-wave jew għanda dual function imma qed tbiddel l-istat tagħha meta aħna t-nosservaw, ġifiri kif taf li aħna qegħdin nosservaw qegħdin nippruvaw nkejluha. Ġidaw meta provaw jarawha bajnejhom ma mlitiex. Meta ħarġu barra mill-kamra għamlita. Meta daħlu fil-kamra pretendew li ħajaraw il-lines. Sawa? Sorry, pretendew li ħajaraw il-lines, eżatt, l-interference pattern. Da ma mlitiex. Ġili smajt il-Jim Gates jitkellem, jew James Gates. Dak għandu tipo ta' teorija fuq li peress li inti il-light particles il-photons irrid ikollhom carriers. Jaħseb li meta daw il-carriers jiġu split jinħoloq dil-biċċa xogħol fejn inti ma tafx fejn jaħbtu sewwa eżatt. Allura mbagħad tidħol f'ħafna teoriji oħra ta' Dewitt u ħafna nies oħra men involuti f'dil-biċċa xogħol. Imma mill-lider l-informazzjoni d-data tinbidel. Għalhekk jisu tipu ta' live stream fimt il-kuxjenza u r-realtà hija ta' il-logħba. Ġifieri inti l-operator. Fimtek, inti isek il-player. Eżatt. Jew Minn ximkien ieħor hemm hemm xi ħadd ieħor qed. Eżatt. Jiena naħseb ta' ġifieri l-bniedem huwa tip ta' biological quantum computer. Jiena hekk naħseb ġifieri, naħseb illi kemm il-darba smajni għadi li. Għalhekk transceiver. Għalhekk aħna transceiver għax aħna nibgħatu nirċievu bħal speċi. Issa, il-teorija ta' CA5 hija li inti meta inti tkun qed timmedita u qed isek qed ħanajtek temitja frekwenza benevolenti ħanajtek ħatirċiev lura ħanajtek hello minn għand xi ħadd benevolenti ħanajdulu hekk. Għandna xi ħaġa, fl-opinjoni tiegħi wieħed irid joqgħod attent f'liema frekwenza jidħol kombinazzjoni ara. Għax wieħed jista' jiġi affettwat. Għax tista' tidħol f'xi ħaġa fawra tal-bniedem. Ma jkollokx kontroll fuq. Għalhekk. Informazzjoni hija importanti. Ekku, ġventi jekk qed temitja frekwenza pożittiva, jiena qed nimmaġina li daw ħanajdulhom jekk huwa vera hekk. They are tuning in with our frequency. Fimt? Allura ma naqbilx illi jiġu jgħidulek illi hija dangerous. Fimt? Dangerous naħseb jien hekk inti qed tagħmilha biskop dejjem ħanarġa' ngħidha dejjem hekk vera taħdem. Ġifieri, imma sissa id-darba li għamilniha jiena li hija ħadmet. Fimtu smajt stejjer oħra ta' nies li kienu fil-grupp magħna illi jgħidulek l-esperjenzi tagħhom illi jaraw orbżu hekk. Tajli mhux għax ma temminhomx, ma tafx inti tkun tiddaħħal subajk fil-kostat. Allora jiena tat tisma' x'ħan nitlef jiena billi nippruvaħħa. U nara kont qiegħed ma' merba' tiħbieb ħadd pjaċir. Fimt konna vera relax, konna komdi. U ir-riżultat kien illi rajna. Jisu l-fenomenu selective ukoll. Naħseb il-fenomenu selective ħafna bħalma dejjem ngħidu. Il-lider għal min irid, fejn irid, x'kien irid u kif irid ukoll. Fimt? U lek nemmen illi inta ma tistax tirreplikah. Issa, namlu CA5 oħra. U naraw xi ħaġa. Namlu CA5 oħra darba oħra u forsi ma jidherx. Jien dejjem qedtilkom li tix tmur bittilli tittara xi ħaġa. Le jiena mort bit-tirla ħanara xi ħaġa. Allaw fihek ħamun nistat jiena, ħammur bil-barmil mhux Ma tix tkun jisek kif naqbad ngħidlek qed tippretendi li tara xi ħaġa bil-fors. Le jiena jien mhux hekk nifhimha. Għall-baż. Le mhux għall-baż mort. Mhux għall-baż. Jien fi żmien kont nistat. Jien meta kont imur nistat, kont nħu barrada miegħi, kont nħu barmil miegħi. Right? Ġieli ma qbad xejn, ma kont imur preparat biex naqbad. Jekk jiena ħammur għal xi ħaġa bħal di għal CA5, jiena ġo moħħi l-intenzjoni tiegħi hija li jiena ħammur hemmhekk kan nagħmel CA5 sakemm kont qed nimmedita ġo moħħi dejt ngħid isma' ejja show yourselves. Fimt? Mhux to get proof ta' show yourselves għax nixtieq narġa' nara ġifieri dik kienet l-intention kollha. U rajna.
Interessanti, ja. Ma nafx xina ma nidħol ma nagħmilix żgur. Nosserva noqgħod hemmhekk nosserva ma nagħmilix. Mela, do you get much sightings in Gozo? UFO sightings? Waħda mill-aqwa sightings li naħseb li qatt kienaw. Tal-2011 dak it-triangle. Eżatt. Fuq Eżatt. Din jilfittex waħda fuq il-paġna. Darba kont ixxerjajtu l-video. Jekk tfittex issibu. Ma rridx ngħidilha triangle, hemm tlet orbs. Li iduru, all right, in a triangular formation. Ma fil-verità ma jidirx a solid object in the form of triangle. Fimt? Ma, all right, inti jekk għandek tliet oġġetti dejjem in the form of triangle ħajġu jew. Fimt? Has there been sightings in the Middle East u l-ħanina? La. Diktar ċajta. Tal-Palestina. Dik tal-Palestina. U para fejnu l-video? Emma raħ fejnu. Daku. Sabu Mirko. Mirko, taħseb li nistgħu nsibu tal-Palestina dak li jisparaw fuq il-bitracer. Jgħat fuq il-page ukoll, Ija. Da vera stramp kien. Da tal-ġen dal-video. Da l-istess sena kien hemm video ieħor kien hemm professur qed jistudja dawk il-ġebel tondi għawdex li qiegħdu fuq it-tempi ma jsibu dawk il-blaq u beda jispjega li ħabbax is-sismic biex ikollhom play fej ċaqli biex ma jaqgħux u f'nofs video minnhom jidher l-istess ħaġa bħal dik. Sa pereżempju tara xi ħaġa bħal dik. U da mhux Malti. Dak tgħidilhom flares? L-individwu mhux Malti li ġibdu. Le. Mhuwiex Malti. Mhux Malti. Ma le xi flares, ma jistax ikun flares, hemm maraħa. U ma kenniex drones dak iż-żmien. U żgur li le. U dawk li rajna aħna ma kinux drones laqqas. Skuralla le. Wan nirdu jkunu daqs dal-istudio biex ikunu drones. Interessanti għall-aħħar. Le, da video tal-blieħu. Mela għandna kommenti ieħor. Energy jekk taħdem jekk veru temmen li ser tara bil-ħsieb, ekku għandu s-saħħa enormi veru tattira dak li tixtieq. Ekku jiena ngħid illi whatever you are seeking is also seeking you. Jiena nemmen ħafna b'dil of attraction, ġifieri jiena nemmen illi once you set the intention and ħankompliha bil-Malti, once l-inti poġġi l-intenzjoni, oġġett taħsbu, titkellmu, speċjalment titkellmu għax il-kliem għandhom poter qawwi, tattira dak li tkun qed tajt. By time bdew jiġru li ċertu affarijiet f'ħajtien. U di ġifieri mhux darba u tnejn, anzi, mijiet ta' drabi f'ħajti ġifieri dal-aħħar 10 snin, fejn indu ngħid li kull ħaġa li ngħid li nixtieq ngħidha, you set the intention, titfaħħem barra. U tarġa' tiġi lura. U kultant jiena naħseb illi ma jtikx eżatt dak li trid inti, mhux li trid, li huwa tajjeb għalik. Jien kif naraħ ħajjena. Jiġifieri għalhekk imbagħad fejn tidħol is-CE5 u mbagħad illum il-ġurnata I am having second thoughts. Fimt? Illi jista' jkun illi dak illi esperjenzajna aħna. Jista' jkun xi ħaġa jekk. Ejja, jien naħseb illi kienet xi ħaġa jiena li kienet anomalous ħafna. Ma żgur. Kien hemm l-esperjenza xi ħaġa wara? Ma tkellimt ma ħadd illi qal li l-esperjenza xi ħaġa wara. Però dik il-persuna li bdejt tissemmi inti l-ewwel. Permetti li waħda. Dik il-persuna li bdejt tissemmi l-ewwel. Għandha ħafna stejjer. Għandha ħafna stejjer u għandha ħafna stejjer interessanti. Semmit li xi ħaġa li laqtet il-musmar minn li qatt ma semmejt hawnhekk. Fakkarni? Ma rridx insemmija. All right. Le, għax ovvjament ħanajt xi ħaġa. Waħda, oġġett wieħed qalt li bdiet li ħafna fuq affarijiet differenti. U mbagħad qalt li waħda li ma tismagħha kien oġġett wieħed. Għat-tastja? Dik il-persuna qalet ħafna affarijiet li ġaluni
naħseb ħafna wara ġifieri u persona interessanti. Jien nixtieq ngħid xi ħaġa wkoll, m'għandix taqsam ma' dali qegħdin nitkellmu fuq il-paġna ħanajt aħna nirrispettaw ħafna l-privatezza tan-nies, ġifieri meta semmejna ċertu ismijiet illum għax naf li ma jiddejqux li nsemmu isimhom. Però l-bqija jekk rajtu xi ritratti ġifieri li Kollaborjati. Eżatt, qatt naqbad ir-ritratt, qatt niblerjah. Ma qatx nistaqsi jisma' jekk nistax nixbet ritratt, kulħadd ra nixbet ir-ritratti. Ma kienet ġaġu moħħi qed tisma' jiena ħaniblerja l ċuħ tiegħi ma blerjajtux ovvja. La hija tawni mhux qed niddejjaq qatt ma jien qatt ma ddejjaqt nuri wiċċi u ma jimpurtanix ġifieri. Jiena n-nies jekk fimt kif dejjem ngħidlek ibbużu lil-lajni xi jgħidu. Kieku kont nafek qabel ma bdejt il-podcast kont naħalli f'idejk. Jiena niftakar meta ġejt l-ewwel darba s-sena u ma nafx kemm ilu. Mhux saqsejtni, għat li niblerjawlek, wiċċek għat li niddistortjawlek, leħnek għat l-għalfej. Għax ġeneralment ma jkunux iridu Għatlek jiena m'għandi l-ebda problema li nitkellem u dak ta' onestament, ġifieri ma nħoss li ma nħoss għandi l-inkompli jiena nikkontribwixxi biex inkompli nżid it-tabu l-istigma li hemm fuq dan is-suġġett. Jiena kif ma nafx hekk taf jiena fil-bidu kont ħanagħmel 10 u nieqaf daqshekk. Ija niftakar. Fatti kien id-disa wieħed. Netlek nagħmel ieħor u daqshekk. U daqshekk niftakrek. U bqajna għaddejjin ġifieri, ma fis-sens mhux xi ħaġa li rid jiena ma xi ħaġa li riditni. Ekku, whatever you are seeking is also seeking you, kif għadni kemm għadlek. Bqajna għaddejjin ġifieri, issa forsi wara r-rispons ta' dil-ġimgħa li tfajna l-post, forsi nagħmlu aktar fuq il-paranormal u UFOs u hekk u konnessjoni mal-paġna tagħkom. Ma ninsewx insemmu li sandkom YouTube channel. Għamilna YouTube channel ukoll sebuħ ġifieri anki x-xerjat fuq il-paġna tagħna li minn issa l-qoddim ġifieri ħanibdew nixxerjaw is-sightings. Ovvjament ħanibdew nitfgħuhom fuq YouTube. U mbagħad nixxerjawhom fuq il-paġna minn ġol YouTube, ġifieri minn flok nippostjaw il-video dirett, nixxerjaw il-link. Riki għandu podcast tiegħu wkoll issa, Riki għandu podcast, eżatt. Ejja, Umberto tisaqsini, so do you think there is a connection between the CA5 and our sighting? Fucking yes. Jien ngħidlek li wow. Yes, yes, for sure. Ġifieri kienet xi ħaġa kif kienu l-emozzjoni. Kienet synchronicity. Kif kienu l-emozzjoni tan-nies? Ara, ħanibda minn tiegħi l-ewwel. Meta rajt l-ewwel orb tiela għall-ewwel bdejt ngħid ajruplan. U mbagħad f'qalbi għadt l-osja dak mhux ajruplan qed speċjali għaddija xi ħaġa. Mbagħad kif għadt in-nies mill-wow ma tafx inti n-nies speċi tkun tixtieq speċjalment jekk qatt ma tkun esperjenzajt ħatara xi ħaġa. Meta n-nies tibda tarhom ikunu emozjonati meta jibdew jaraw dawn l-affarijiet jien ħankun onest miegħek. Jien kif rajt ġifieri dak il-ħin bdejt ngħid f'qalbi qatt ġifieri di irnexxiet qatt ġifieri di arġajna rajna u mbagħad f'moħħi bdejt ngħid. Qatt mit 2010 insallhom ara kemm għaddew żmien. Fimt, għat jiena between, għat ma rajt xej li nista ngħid illi rajt affarijiet, kemm? 17 sena, rajt affarijiet illi seta kien asfur, seta kien aeroplan, seta kien hekk, SpaceX il-ġimgħa l-oħra, Starlink. Dak l-aeroplan minn fuq għal-lapsi? Żgur, dak l-aeroplan illi rajna konna flimkien kien irreħ bil-kontra ma bdejniex nisimgħu f'daqqa waħda dija fuq il-baħar u bdejna ngħidu da x'inhu għall-ewwel bdejna naħsbu li naraw xi ħaġa, mbagħad indunajna kien ajruplan. Imma li rrid ngħidlek li f'dawn 17-il sena jien qatt ma rajt xi ħaġa li konkludejt iwa li di għalija kienet sighting illi jiena ma nafx jiena meta rajt l ħaġa ma ħejqax imur biex niffilmja. Ara, aħna rajna żewġ UFOs. Xi jfissru UFOs? Unidentified flying objects. Għajdu li xinuma. Tu nispjegazzjoni ta' xrajna. U għajdli dak aeroplan ta' ċert. Najlek orrajt, najlek x'aeroplan kien. Fimt? Għajdli drone. Najlek orrajt, najlek
drone daqshekk, kbir daqshekk, flares, rajna d-duħan, ma rajniex duħan, anke fil-video jidher li ma rajniex duħan. Chinese lanterns dak il-kobor rrid ikun fih mhux daqs garbage bag Excel ta' ġifieri Chinese lantern, rrid ikun fih daqs ballun barax biex tara dak il-kobor minn dik id-distanza. Le, mhumiex affarijiet normali li rajna, żgur li le. Mirko, ma taf, ma jekk insibux dak il-video tal-Palestina, jew tik kedda. Jekk tiktiblu Dome of the Rock UFO jitlalek. Le, mhux dak. Mela li. All right. Ta' Tracers. Ta' Tracers, hija. Dak xarjajtu fuq il-paġna wkoll. Dak rajtu l-ewwel 3 ijiem li kienu tefgħu ta' Dome of the Rock. U kien hemm 3 videos minn 3 angoli differenti. Mbagħad tellaw video ieħor u baqa' stikja dak il-video dejjem issib lilu. U Mirko qalli li dak kien edititaw CGI u Mirko. Imma hemm il-propja. Għal dan qed tajt ta' Ġerusalem. Ta' Ġerusalem. Dak hemm wieħed editjat. Wieħed x'ismu AI. Imma hemm 3 videos li huma minn 3 angoli differenti. Le mhux da ta' Mirko, dan huwa ta' fuq ta' Dome of the Rock. Da Dome of the Rock, iwa. Dan huwa l-oriġinali. L-oriġinali. Minn wieħed mill-angoli, għax dak kienu 3 li rawh. Kien hemm grupp żgħażagħ qegħdin jaħduh minn angolu differenti wkoll. Ta' Tracers kont ixxerjajtu fuq il-paġna ma nafx. Ilu naqra dak. Għaxof dant nixxerja affarijiet. Imma vera kien interessanti, għax jiddiskrivilek l-istess affarijiet li kienu għat jiddiskrivu fl-ewwel gwerra dinija, men. Il-Foo Fighters. Le, qabel il-Foo Fighters, mbagħad għandek il-Foo Fighters, u mbagħad għandek il-gwerra tal-48 tal-Korea li qed jiddiskrivilek l-istess ħaġa, fil-52 l-istess fil-Korea li qed jiddiskrivilek l-istess ħaġa. Naħseb dak il-video. Dan interessanti wkoll li huwa kien. Rajt. Aħna taf x'għandna bżonn? Aħna għandna bżonn Phoenix Lights. Illum il-ġurnata kieku ġifieri ma rajtux l-għax rajna dak kemm il-video rajna tal-SpaceX. Issa immaġina kieku jidher xi ħaġa bħalma der fuq Texas fin-97 il-Phoenix Lights għal minn ma jafx. Most likely deraw hekk ukoll. Xiex? Most likely dak l-istess fenomenu. Immaġina kieku llum il-ġurnata. Mux fil-1997, illum il-ġurnata tnajlek, naraw xi ħaġa bħalma kienu raw f'Texas, sewa il-Phoenix Lights, il-marruf Phoenix Lights. Illum kulħadd bil-mobile ara kemm ħajinġibdu videos ċari kristalli. Imma hemm xi problema, ma nafx jekk rajtix li il-propulsion system tagħhom meta tiġi biex toħoddilhom ritratt jiġu il-pixelation tiġi imħarbta. Min jaf, sajem. Mostly the edges. Min jaf, forsi hija xi ħaġa kif dejjem ngħidlek jien li huma qegħdin itiru. Aħna narawhom itiru, narawhom fis-sema. Imma forsi huma qegħdin ishom case Joshi Babel jinnaf. Min jaf jekk tittajdelha teknoloġija wara kollox. Għax da wara kollox ma nafux hekk hijiex teknoloġija jew le. Taf hija xi ħaġa naturali wkoll fil-verità. Dik waħda mill-ispekulazzjonijiet hija li ma nistgħux insuquhom daw jaħdmu by consciousness jisu. Hekk, Bob Lazar qalu ħafna nies illi ma nimmaġinax illi jiena tidħol wieħed minnhom daw ħassib xi joystick. Tħalt nitkellem fuq tħallna nagħmlu vlog illum u waħda mill-affarijiet li ħaniddiskuti fil-vlog hija il-propulsion system tagħhom fejn inti għandek storja affaxxinanti ġieli smajt ta' Townsend Brown. Għamma parti ta' Townsend Brown għarak xabba xjenzjati kien hemmet jaħdmu minn wara l-kwinti fuq dal-affarijiet. Mela, u rrid insemmilek fil-ktieb ta' Trinity hemm miktub fejn Oppenheimer u Fermi wara l-bomba eżatt kienu raw il-UFO. Għadda minn fuq il-xismu, mela Fermi kien diġà jaf li huma jeżistu. Da mhux sajan titkellem u minn titkellem kulħadd ħajjgħidlek li ra xi ħaġa. Jekk mhux hu familjari tiegħu jew xi ħbieb ħajjgħidulek li raw xi ħaġa, jien taf kemm nitkellem ma' nies u jibdew jgħidulek inti ta' kuntat ju Malta u isma' jien darba rajta jew ommi darba. Kulħadd għandu xi tip ta' storja.
Waqfuk. Ija, reċenti kont qiegħed The Point u xi ħadd rajtu jitħaqli u sellim li hekk u bħal speċi allura ma raftux imbagħad għalli inti ta' kuntat jufu Malta għatlu ejwa jien. N-nis ja ovvja għax imbagħad. Has there ever been any stories of UFO abductions in Malta like that of Benny and Barney Hill? Inti le jena. Ara, darba. Smajt. Kont smajt storja, pero qatt ma sibt xej documentation fuqha. Jidilli li darba kont semmejta f'xi episodju minnhom. Forse xi darba sema xi ħaġa xi ħadd. Kennedy Grove kien hemm każ. Issa jekk hux qed nimmaġina jien jew ma nafx. Ġa semmew. Però abductions hawn Malta qatt ma smajt stejjer le. Xi ħadd. Nibbiċċa xogħol. Kennedy Grove. Kien soldat. Dix idea. Għax jiena smajt 1, 2, 3, 3 żgur. Jien qatt ma tkellimt ma xi ħadd illi qal li pereżempju isma' jiena ġejt abducted jew xi ħaġa. Tkellimt ma' ħafna nies illi jgħidulek illi ħolmu u qamu b'xi marki fuqhom. Ma nafx. Hija diffiċli biex tkun tafu. Ma tistax tgħid. L-ewwel nett jiena personalment ma tantx tinżel li tal-abductions. Tajli ġifieri daw in-nies kollha mġienen mhux qed ngħidlek hekk. Jiena qed ngħid illi jista' jkun illi di tinħoloq ġol moħħ. Għax there are many things at play, jista' jkun l-ewwel memorja li tkun għext. Ta' meta toħroġ u tara it-tobba bil-mask li hemm bid-dawl taħsibhom maljeni. Ara, false memories kulħadd ikollu. Pereżempju jiena għandi memorja ta' tfolejti. Illi di qatt ma ġrat, żgur qatt ma ġrat. Però meta niftakar fuqha u ġieli nkun pereżempju nkun ħanorqod u jgħaddi li ħsib fuqha, qed naraħħa ċara kristall. Daqs li kieku għexta. Imma again it's a false memory. Fimt? Glitches jeżistu. U glitches tisma' ħafna. Pereżempju anke jgħid fuq xi gruppi fuq Facebook ġieli noqgħod naqrom il-glitches u hekk jiena esperjenzajt waħda. Pereżempju esperjenzajt waħda meta kont żgħir, naħseb kelli xi 16-17 dak iż-żmien. Glitch vera stramba illi ma nafx nispjegaħħa ġifieri, ma rridx nitfaħħa taħt il-keffa ta' paranormal. Però hija xi ħaġa stramba, ġiek ma kienet ċajta minn il-kuġin tiegħi, ma kienet xi ħaġa stramba. Pereżempju nista' ngħidha malajr, ġifieri kont dilettant nixxieħ ħwejjeġ dak iż-żmien u kelli 17-il sena u kelli qmis rid tinżanżana dikinhar u niftakar kienet għadha kemm għaddiet li ommi għamlet li fuq is-sodda insomma fit-tarf tas-sodda fil-kamra tiegħi u kien hemm il-kuġin tiegħi. Il-kuġin tiegħi kien magħruf biex jagħmel il-pranks aw jiċċajta, kien kollu nejk bil-Malti. Issa kemm tħalt naħasjel u ħriġt tħalt fil-kamra tiegħi u ma rajtix din il-qmis. Għall-ewwel maċċej. Mbagħad qed tlotlu ejja fejn għamilta il-qmis, mbagħad isni nargumenta miegħu. L-ewwel m'għamel u daħaq. Ġifieri għall-ewwel qatt tmelaw. U bab fl-aħħar bdejt ngħidlu ejja fejn l-ost jagħmilta del qmis. U baqa' jinsisti, baqa' jgħidli le ta' mhux jien ta' u bad is-serja u jiena dan mhux kapaċi is-serja minnu. Allora meta għalli isma' li mhux jien u vera der wiċċu li mhux għatlu mela fejn l-ostja qiegħda deqmis għatlu għadni kemm rajt hawnhekk kienet ilha xi satej hemmhekk fuq is-sodda modija lesta fejn il-ġins. Il-ġins hemm kien, qmis ma kienx hemm. Badna naqdu nduru konna miftemin dak iż-żmien tinsix ma kienx hawn mobiles konna miftemin ma' ħbib tagħna. Ħaniltaqgħu ġo post. Ma rridniex inkunu tard u bdejt ngħidlu ejja labħa speċi għax ħajser ħin. Jekk ħatta inti għajd li bdejt nagħmlu, għalli qed naħliflek għalli mhux jien ħatta. Naqdu nduru, ġifier ġol flet tommi dak iż-żmien. Narġgħu nidħlu fil-kamra biex nilbes qmiż oħra. Kont diġà bdejt ngħid għax ma kontx naf ngħaddi. Qatt issa jiena ħajkolli nilbes xi ħaġa tilmaqas naf ngħaddi bdejt nagħmlu u dħaltu nsibhem. Tali kwali kif kienet, jiena li dik kienet glitch. Fimt, ma nafx nispjegaħħa. U tisma' tara stejjer ġifieri fuq l-internet, la tibda tajt. Milux rajt storja ta' waħda waqgħet tazza, naħseb anke inti kont semmejti l-inkisritela u l-biċċa l-miksura tat-tazza
ġita bil-kontra, ma nafx kux ħatifimni. Il-kurvatura ta' tazza. Il-kurvatura, Ġita per eżempju forma ta' di. bil-kontra. Imma ġita bil-kontra, ġivir il-kurvatura ġit bil-kontra. Tistax ta' Għajt kif il-los. Imma, hemm spiegazzjoni għalik. Ma kif ħadha? Hemm spiegazzjoni. Irrid insibierek, nebatierek. Imma spiegazzjoni realistika jew ħatifvinta li xi ħaġa. Kif tista' tiġri dik il-biċċa ta' xogħol? Outlandish imma. Le. Le. Issir jekk ħan nispjegaha hekk ħan kissera. Ġifieri aħjalli. Imma eżempju smaj story oħra li per eżempju tinqata' ċirku tont diffiċli ħafna. Din mhux qed ngħidlek tinqata' ċirku tont. Ejwa, le, Inkissri tal-tazza minn ġenb. Ejwa, naf, ejwa. U dit-tazza l-kurvatura tagħha qiegħda hekk il-ħġieġa. Imma spjegazzjoni jista' jkun hemm xi ħaġa tista' Allora kif tista' tispjega pereżempju persuna li għandha xarti dwiefer bin-nail art u s-sib difer tan-nail art ġoddar tagħha se m'għamlithomx in-nail art. Is-sib difer meta għandha l-10 tiswaba bin-nail art fuqhom. U s-sib difer di. Sabitu mal-art. Sabitu jiġri. Alla m'għandix 11 subqa, fimt sabitu jiġri hemmhekk. Kif taqbad tispjeghom daw? Jew inkella dak il-video tal-lumija. Ma nafx hekk rajtu. Rajtu, ejwa. Ma nafx dak kamera ġoġo kċina tidher xi kċina ta' xi lukanda jew xi restorant tidher ċar kristallet taq tal-lumija skemm daret għal xi ħaġa. Marret taqbad il-lumija s-sibha sħiħa. Għaddi kemm naraħħa taqtaħħa. Fimt, da, tipo. Ma nafx kemm reali il-filmat. Għax dal-axħar għastja. Ija, ma kan qodu sejrinek. Dajwa, dal-axħar. kollox. Kollox għet nikwestjonja dal-axħar. Ija, anki jien nikwestjonja kollox. Imma dawn jidru li mumiex fakes. Smajt storja reċenti ta' żewġ ċaħwa bdew jilabu bil-ballun. Ballun tal-kamoxxa u wieħed iwaddab il-ballun lil ħuħ ieħor. U dal-ballun semgħu il-ħoss jaħbad mal-ħajt ma laqtux il-ħuħ. Ħabat mal-ħajt il-ballun ma dal-ballun sparixxa. Daw ifittxuh ma sabuħx imkien. Da mhux hawn Malta. Għadda żmien għaddew whatever ma nafx kemm snin bdew jaqalaw il-tafli barra minn Malta jagħmlu kollox bl-injam u hekk. Isibu l-ballun ġewwa ġo l-injam, ġewwa wara l-injama. Fil-lostja daħalem. Min jaf, forsi jien naf kien hemm dik il-biċċa njama id-dur. Tistax tgħid. Anke l-labba tal-avukat tax-xitan. Fimni ma jekk toqgħod sejrek allura dam u jaqla l-njama m'indunax il-njama d-dur. Ma min jaf, min. U li mbagħad ma tistax toqgħod sejrek. Illa l-lum naħseb, l-lum jew għandi l-kjeroveġġenza x'jgħidula. Għadd esperjenza jtu l-glitch tkun barra mal-ġurnat. U jisu jinqata d-dawl, għafolja jkun barra, le ma. Pero rajt videos. Pero again, jista jkun frame rate tal-kamera. Il-glitch li kelli fil-97 dak il-ju fuq jisu glitch kien 2009 u 2019 dak vera kienu fucking strambi. Fija. Kolla kienu jisom glitch, dejjem ngħidlek li kellhom xi ħaġa madwarhom stramba. Jien meta nisma' b'daw l-istejjer narhom li vera kultant nibda ngħid illi allura aħna din ngħixu ġo simulation. Jista' jkun hu. Ta' tibda tara daw l-affarijiet għax ġieli anke smajt stejjera u Malta jibdew jgħidulek rajt xi ħaġa taqa', rajta niżla mal-art. Per eżempju, aħna nafu dik l-istorja ta' ċorket, jienu inti. Ta' ħabib tagħna. Dik l-istorja ta' ċorket, per eżempju. Stramba. Dik stramba ħafna. Stramba l-ost. Persuna li jitlef ċorket, un bat isibu d-dar, tilfu post jaffej tilfu, u sabu d-dar dik għalija, jena hija, fimt. Naf storja oħra kienu għedin. U toqgħodux tajdu li, imma forsi neseħ wara, jħemmax forsi jekk. Come on, no. Fimt? Naf storja oħra, suppost kellu jiġi rakkonta, ma nafx kux jitisegwina l-lum. Kienu għedin ġiġtit ġuvni u tfajla, kienu għadhom żgħar, kienu għati pejpu sigaret wara ċint biex ma jaraħħom ħadd. U out of nowhere, ġifieri kienu għedin ġoħala. Out of nowhere, ta' xi ħaġa tondek jisa bħal boċċi. Imma għalli mhux waqgħet bis-saħħa ma niżlet bil-mod. U saqsejtu biex jiġi jgħida, vera fucking interessanti, ja? Għax jisabbej ceramik, l-oġġett beda jgħidli u għet niprovaw nsibu li kien hemm miegħu. Però issa ħanilabba tal-avukat tax-xitan jien.
Għax fakkartni f'episodju li ġrat li kont qiegħed Ruma reċenti, kont qiegħed fejn u dak hawn tat-toqba fis-saqaf x'il-Madonna jismu. Insejt bħalissa. Mirko forsi jgħidilna tat-toqba fis-saqaf Mirko. X'kien fit-toqba? X'inhu? Le mhux il-Kolosseum li ieħor Kolosseum m'għandu xejn saqaf. M'għandu s-saqaf dak. Le dan hemm toqba fis-saqaf hawn x'il-Marja Madonna jgħidulu bħalissa. Insomma, da jkun hemm partita nies imdawrin miegħu dal-post insomma. Jintħal darba u tieni darba ma tħallx. U da għaddejjin u rajt xi ħaġa kbira hekk ta'. U ġiet fuq ras ġovni, kien hemm ġovni u da ħaseb li xi ħadd iċċajta miegħu, se jiena rajta ta' mis-sema. U x'kien? Kienet biċċa. Ta' kien hemm krowa u xtajlu ċawla. Jew Magpie ma nafx kienet, asfur iswed, ma dawk ikunu kbar. U da ġabar biċċa isa flake minn fuq binja u rajtu jwaqqaħħa ġifieri di tal-boċċa tista' tkun qabad asfur. Le, ma boċċet nitkellmu boċċa ekku. Ma asfur ma jaqbadix b'saqajh. Ekk jew irid ikun ma jaqbadix. xi seqer. Ma inti Mhux jaqbad asfur tal-bejt jew ħamija ma. Tal-bejt forsi ma jaqbadix. Irid tkun bil-fors. Isma' dilli qed ngħidlek jien biċċa flake daqshekk waqgħat fuq rasu tajx kemm tħaqna jiena u l-marġ smajta tfaqqaj fuq rasu. Tajx kemm tħaqna jibqajtek l-ost jaddi minn fejn waqgħat. Mbagħad nara la safar. Mbagħad iktar il-qudiem rajna ieħor waqqa xi ħaġa minn ġoħal u ġifieri di xi ħaġa. Daku l-Pantheon, thank you. Ma setax joħroġ li. Daku, thank you. Thank you, Annalise. Pantheon. Għanna x'mistoqsija fuq l-Skinwalker Range? Skinwalker. Rajt sewwa l-ewwel. Ejwa, naħseb dik. Skinwalker Range. Qed jinvestigaw l-enerġija. Frekwenza u vibrazzjoni ta' ma' ħafna sensu mhux hekk. Mux everything is frequency and vibrations u. Ma naħsibx li ħalla xi ħaġa hemmhekk Bobby Galaw ma. Naħseb li kaxkar kollox. Jiena ħanajlek, jiena Skinwalker Range palma dejjem ngħidlek, jiena one show naraħ so Finding Bigfoot. Vera. Fimt bħal ta' Oak Island, dejjem qed nfittxu qatt ma nsibu xejn. Minn episodju għal ieħor tajtu l-ostja ħajsibu xi ħaġa mbagħad isibu r-ras. Ġifiri, 99% naħseb jena t-sola xem. Ma vera li il-post u għandu history kbira ta' serva l-studio ma nejdlek jena li kollox kaxkar, bigalu. Le, nemmen li għaw postijiet fid-dinja. Kieku qatt ma telqu fil-idej. Mux hekk, dik oħra. Nemmen li għaw postijiet fid-dinja li jemmitjaw enerġija. Hemmiħor il-Lebanon. L-istess properties. Għed mill-iktar postijiet u ħassejta jiena personali, Stonehenge. Stonehenge ma morx xtaqt. Jiena mort l-darbit Stonehenge, jiena speċjalment l-ewwel darba li mort Stonehenge. Tistħajlek qiegħed kif ħanaqbad nispjegaħħa. Ġo ġakuzzi. Tħoss isu l-bżiżaq tilajn mill-art. Vera ta'. L-ewwel darba li mort tant ħassejt ma nafx, forsi jiena kont conditioned. Ma tant ħassejt enerġija. U għaw postijiet anki għaw Malta nħossom hekk ġifieri, għaw ċertu postijiet. Hemm post partikolari per eżempju, nattajntu fiha. Nifmek. U ġrat li reċenti kemuna. Naħseb darba ġrat li munxar. Fejn il-ritratt int. All right. Naffej. Naffej. Nix mistoqsija ħra Mirko. Le. Kummenti, kollox u enerġija, kemm ma tidirx hemm qiegħda, ovvju. Għalhekk wieħed irid joqgħod attent f'liema frekwenza jidħol, dik naqrajnija. Żguru, you attract what you are. Di tal-frekwenza ma tantx għastja qiegħed fuqha. Skont xi frekwenza tkun, għax inti billi tieħu li tgħid frekwenza, l-frekwenza trid tifhem x'inhi. Jiġifieri ma nafx. Tal-frekwenza jisni naqra dubjus. Ifimni meta jien naħseb li meta tirreferi għal frekwenza di mhux qed tgħidlek li aħna bħal xi biċċa elektronika. Qed tibgħat xi frekwenza, inti l-frekwenza tiegħek. Naħseb hemm xi ħaġa oħra li tista' sejħilha mhux frekwenza. Mhux frekwenza. Jiena naħseb illi kif għadt l-ewwel you attract what you are, ġifieri jekk inti
jekk inti taħseb pożittiv. U jiena din għejxa kuljum ġifieri, m'għandix biża' ngħidha. Jekk inti l-għonet inti tkun ċert minn dak li qed tgħid ma jridx ikollok dubju, kif naraħħa jiena. Illi inti tkun ċert illi you attract dak illi forsi ħanuża kelma kera trid. Però jiena ma ngħidx illi you attract dak li trid inti tattira lejk dak li trid. Jiena naħseb li inti tattira lejk dak li intint. Jiġifieri. Ħantik eżempju. Għajli. Konti li niprofa nażel 4 pjanti żmien. Dejjem tikollhom lill-kelba. Dejjem tkissirhom lill-kelba. Spiċċajt m'għandniex hemmhekk fil-post jiġifieri l-kelba. Waqft impejjeb, mhux waqft naqast impejjeb għax bidiet impejjeb u kif pjanti kibru, jiġifieri ma jridniex impejjeb. Proset. Ara. Kont ħanajdilek. Kont ħanajdilek illi kultant aħna jiġrunna affarijiet. Illi orrajt dak il-moment inti tidajt taraħħa negattiva. Kif naraħħa personalment. Naraħħa li kultant il-ħajja sejħulu univers, sejħulu li trid tista' tgħidlu Alla jekk tgħid. Jinħobb nsejjaħlu l-univers. L-univers ipoġġina f'sitwazzjonijiet fejn naħseb li inti dejjem itik options, dejjem itik għalhekk għandna l-free will, inti dejjem qed tagħżel. Għalhekk sirt nikkwestjonja kollox iżjed. Hija le dik li tikkwestjonja kollox ejwa dejjem. Imma jiena nemmen li inti l-univers ipoġġik f'sitwazzjoni dejjem lilek biex tiċċaqlaq biex tagħmel move. U dejjem itik żewġ options, jew 3 options, jew 4 options. Da, stajtik ħafna options. Issa stalik minn fejn ħaddi. Fimt? Però naħseb li kull darba illi inti tagħmel l-għażla tiegħek, xorta ħatarġa' ssib dik it-triq miftuħa x'imkien biex tarġa' twaslek ġo dik it-triq illi kont oriġinarjament biex tmur. U mhux qed nitkellem fuq id-destin hawnhekk għax id-destin ma nemmenx bih. X'inhu? Wake up calls. Jena for jekk tittajdu long wake up call, hija tajba wkoll wake up call. Però jiena għaddejt minn ċertu esperjenzi f'ħajti li kelma li nkun għatta 20 sena ilu li hemm minta u li ħanamela u dejjem ngħid ħanamela. U fl-aħħar tasal, imma dejjem mhux qed ngħidlek xi ħaġa jekk kien ħanajlek ħammur għawdex, mort għawdex tgħidli l-ostja kemm minn bravu, mhux kulħadd jaf immur għawdex. Imma mhux hekk qed ngħidlek, li kun hemm ċertu sitwazzjonijiet fil-ħajja fejn inti tattirhom. L-university dak li għandek bżonnu mhux li trid hekk. Eżatt. What is meant for you. Għalhekk għatlek ma rridx nuża l-kelma li rrid għax ma m'hemmx kelma oħra li forsi li għandek bżonn. L-university dak kollu li intint. Fimt? Tajlu karma, għajlu karma, tajlu karma. Fimt l-inti dak li titfem barra tarġa ġibu l-ura. Jien storja ta' d-daħħa ħanajlek ġifieri, kont qiegħed Venezia u kien hemm persuna fuq Facebook, kont qiegħed fuq it-traghetto, kien hemm persuna fuq Facebook sab qattu sab saqja miksura insomma u beda tefa' post għal isma' jekk xi ħadd jista' jgħinni qed nixbor, fimt? Jien dak il-ħin jien fejn raqtates daqshekk la kontent noqgħod bil-ġuħ. Sal-biraħ stess għamilt ta' dil-ħaġa ġifieri mhux qed niddejjaq ngħid. U batlu xi ħaġa tal-flus Revolut. Hija temmen illi nofsija wara l-istess flus illi batt il-dil persuna irċevejthom lura b'mod ieħor ġifieri. ċempilt il-mara għat najdila ta' ixkem daħqet, għalt li tara, għalt li tal-qattawsa rġajt ħattaw bl-għura. Għax. Ta' refund. Ta' refund. Għax nemmen illi dak li tibatem barra tarġa tirċifi ħlura, ma tiċ tamela, jien ma nemmenx li t-tamela biex tirċifi, jien namela tamela xtrejt, għax temmen. Fimt? Għalek għatlek, ma jirriċ kollok dubju fuq għad il-ħagġa. Ġi tant jiena ċert li jiena nimmanifesta dak li rrit, jew dak li għandi bżonn,
jew dak li huwa tiegħi, illi naf li ħajjiġi. Ma m'għandix dubju, u jiġi. Ma ħadni nitlob xejn. Le talb huwa importanti, tassa talb kif tifhem bih inti. Dik hija storja oħra. Ja, ma nitlob xejn l-univers. David. Jien nitlob il-ħin kollu kuljum. Dejjem. David minnu. David Paċ, ħabtana, the universe owes us nothing. The universe owes us nothing. Ma dik hija sfortunatament hija l-punto di vista tiegħu. Mhux ħanitħaq bih, ġifieri nirrispetta l-opinjoni tiegħu, però meta tibda tara ċertu affarijiet, ċertu messaġġi, ċertu synchronicities. Dik naħseb hija xi ħaġa differenti milli aħna just NPC su, ġed ir-realtà. Le, sorry, jiena m'inhiex NPC ta'. Ma jien hekk inħossni. Le, jiena m'inhiex NPC. Isnijiet nifilja rol. Ara. M'inhiex NPC. Ma nafx hekk għax rajt di ta' Salvatore Pajis. Ma ġej. Fej beda jiddiskuti. Tagħmel sens il-ħaġa li aħna biex servants to serve each other. Finċirit nejlek, jiem modni fit-texxej materjali bħal ma tafu intom. Mux kustjoni ta' materjali, sens, le, biex tifimni, ġifri, memx ħaġa li naspira nej tara li dak il-sidġu marri ċej, mem. Le, biex dik il-kwestjoni hija li. Le, nejlek jiena, inti jiet, għawek, għaraj ċertu affarijiet kun tixtiqom u dan u hekk, pero in reality you are here to serve purposes. Ġvinti, you are not serving a purpose hawnhekk. Irrealizzajt li inti krejajt moviment bħalma kien għamel l-ieħor darba. Fimt? Inti għamilt moviment. U aħna din nagħmlu moviment ieħor. N-nies għamlu. Dija xi ħaġa le, ifhimni, minti bdejtu inti xalt l-ispark. Fimt in-nies qed jitfgħulek it-skuk. Minti xalt l-ispark. Ġifieri kieku mawx inti. Kieku inti ma bdejx dan il-podcast. Kieku kulħadd għadu jitkellem minn taħt il-blat u tara l-dak ġej u tieqaf titkellem għax tistħi u għax tibżal ħajr ridikolak. Jien għattielek kemm il-darba thanks tul podcast tiegħek. Nuri wiċċi hemm barra u nitkellem kif irrid u ma jimpurtanix jgħid ħadd ieħor. Taf kemm irridikolawni anke reċenti ta' ġifieri. Xala zombi jgħidu li jridu, ma jimpurtanix. Ma domx ta' ostja, m'għandix insib dik. Ma jimpurtanix jien jgħidu li jridu. Anzi, l-ġurnata kif jiġu, sajan. Eżempju, morna l-fjera. Kien hemm min għarafni, kien hemm min ma rafnix. Ma eżempju. Jien nħallihom jitqu, jiena. Bdejt nitlobhom sponsor fl-kibja. Jien nħallihom jitqu u ngħidulhom itħaq inti, għadha nitħaq jien. Mhux hekk, ifhem. Ħadd mara dak li rajt intu, ħadd mara li rajt jien. Ma mhux għax rajt biss. Ftit insomma nislen. Jien taħseb li ma nitħaqx nara persuna ġier nirrispetta l-kulħadd, ma taħseb li jiena f'qalbi ma ngħidx ngħid kif qed imur jara 22 raġel jiġru wara biċċa ġilda. Jiena lejja jien ma nagħmilix ma jogħġobnix, ma nirrispetta l-ħadd ieħor. Ħallini lili ħanna ninteressa ruħi u nitkellem fuq xi xirriet jien. M'hawnx min jitkellem fuq il-politika jien ma tinteressanix il-politika. Fimt? Ma interessawniex affarijiet oħra, jien interessani da suġġett. Għaliex m'għandix jiena anki issa l-lum il-ġurnata b'da li għedin namlu, għedin irnexxinna nlaqqaw ftit nies, fimt, u ħassewhom komdi jitkellmu u jikkummentaw bisimhom u bkun jomhom hawnhekk bħala hawnhekk araħħa. Fimt, fuq Facebook u hekk. Mhux affarijiet sbieħ illi tibda tara 4 ijiem ilu ma konniex nagħmluhom. Ma konniex nagħmluhom. Fil-bidu li bdejt irrikorda kelli ħafna. Ġifieri anke min-naħa tal-familja, ma ġifieri tipo jemma taċ natika l-affarijiet u inti taf. I don't fucking care. Kellna mistoqsija fuq il-gvernijiet, Mirko. Jekk rajt sew l-ewwel. Fuq il-gvernijiet? Ejja, ma rajt jissewa. Do you guys believe governments and agencies around the world hiding information about UFO sightings? 100%. 100%. Ma nafx jekk ġilix smajtuni nitkellem jiena għamilt kemm il-darba provajt inkellem nies politiċi għaw Malta, ma meta darba minna ħadd interview u tlift ħafna xogħol u materjal li kont diġà ħdimt fuqu. Indunajt waqt l-interview, ġifieri f'nofs l-interview indunajt li jisma' la m'hemmx xi armċu minn fuqi daw in-nies allura totalment għala bibu, ma parti minn hekk jekk ħajżommu lilkom hemm barra.
flama, intom ma tistawx tkunu tafu x'inhu jiġri hemm barra, kultant titellaw xi ħaġa fuq it-Times jew xi gazzetta. Imma dik irħila. Le, ma l-irrikajtina hija entertainment. Xi ħaġa biex bħalma kienu jagħmlu r-Romani biex iżomm il-masess. Idiocracy, qatt ma ma rajtux għadni, għadna ma rajtux. Ara la Virend wara Idiocracy, men. Ġifier l-istess ħaġa. Il-Crocs, men. L-ewwel darba li rajt il-fucking Crocs. Il-Crocs daw iżrab. L-ewwel darba li rajt il-Crocs, dak ma ħajx jom kemm huma koroħ daw iżrab il-Crocs. Fim? Wara ftit żmien rajt il-lommi ġej b'xrat li par minnhom u kienu xi tmen. Koroħ, bro. Ma mhux minn dawk li qed inti. Kienu xi 80 lira jew 80 euro dak iż-żmien. Ġifier kienu għolin. Mbagħad tiskopri li dak iż-żmien kienu jbihom bi $3 miċ-Ċajna. Fil-bidu li bdew. Imma sma, di li qed isaqsi Daniel għandi kun saqsiha. Il-gvernijiet jien m'għandix dubju da Ross Coulthard illum il-ġurnata jekk tiffollow jew Ross Coulthard tisimgħu. L-Amerikani qed jaħbu ħafna. Jien ngħidlek li ma jafux from A to Z. Jafu ħafna, ma jafux from A to Z. Però li qegħdin jaħbu hija ċerta, llum qed toħroġ fil-beraħ li qegħdin jaħbdu, qed jaħbu. A clear example of this is the Miami incident. Le, tal-Miami incident, ta' Miami, le. Fake kollha dik. Kienet fake, dik ta' mhix dik. Dik hija fake. Il-problema, l-ikbar problema ta' meta left 2000 dak, waqqa id-dome UFO fis-Sirja meta kien fit-2009. Insomma, l-Eurofighter waqqa UFO fis-Sirja u ma nġabarx dal-UFO u jsejħu d-dome UFO. Bħalma rajna l-balun is-sena l-oħra qed jgħidu li dak kien forma ta' ċilindru li waqqa l-Alaska u x'kien waqa' tkisser. Ma sekonda x'qallek? Mhux id-deflate, ja? X'qallek? Għallek it interfered with our electronics. Electronics, mela. Naħsibx li bużieqa. Bużieqa ma tagħmilx. Interferixxi. Ma u inti ħataħli radar jamming. Sidewinder missile ma nafx kemm qalu li tiswa kienu 400,000. 200,000. Mhux waħda sparaw. Ħata sparaħħa fuq bużieqa. Imma mill-lider ħabba li kienu qegħdin fih ma setax jispara mill-machine gunu. Għandek unu sparaw il-Sidewinder, għalek użaw il-Sidewinder. Ma l-ewwel qalu lek li rawa taqgħu tinkiser, u mbagħad qalu lek ma sabuhiex, u mbagħad qalu lek. Ma dik oħra, dik. Kax kien hemm tlieta, kien hemm waħda tal-erba kien hemm tal-Kanada. Erba' iva. Erba' kien hemm. Erba' dik li waqgħet l-Alaska biex niftehmu. Dik Siberja. Le, waqgħu waħda l-Alaska. Ma nafx insejt. Ma dik baqgħu ma semmew xejn iktar fuqha. Ma semmew xejn. Xejn ma semmew. Tfarket, x'inwaqgħet tfarket. Xej, u dejjem ġifieri jattuha, anzi meta saqsew hemm tal-aħbarijiet. Dalodu bdejt nara l-intervju ta' Jesse Marcel fejn jgħidlek li d-debri kien diġà fuq l-ajruplan u kienet jiddisplejja il-belun, il-bużija. Għawħannek dak. Għawħannek, mela. Tifel tiegħu tkellem għaw. Mitu koll tifel tiegħu minn għalija. Le, tifel tiegħu. U Jesse Marcel mit. Fattem dokumentarju jitkellem it-tifel tiegħu. Għal il-familja tagħna għal kienet għaddit minn ħafna affarijiet għax irridikolaw hu l-missieru. U kienet kelmet dik it-tifla ukoll. Missiera kien ma' Jesse fejn kien. Ejja. Fl-istess dokumentarju dak. Missiera ejja fl-istess dokumentarju, dik li kien sab id-debri ġol fil tiegħu. Tifla dak iż-żmien. Dak iż-żmien Ma kienet tiftakar u ġifieri memorja teqpa hemmhekk. Mela ta' Trinity mhix tajba għedha. Meta tibda tismagħhom li kienu jqiegħdu dak l-ostja li jixal Angel Hair ma' Christmas tree decoration għalla. Ifhimni l-gvernijiet żgur li hemm ħafna minnhom illi jafu. Ifhimni milux xi ħadd saqsa fuq Area 51 bħal hemm Area 51 l-Amerika hemm Russja. Ir-Russja. Kapustinjar, ġifieri l-istess ħaġa u min jaf xi jkun hemm ġew min jaf x'jaħbu. L-iktar informazzjoni li ħarġet minn hemmhekk mir-Russja. Naħseb hija. L-iktar għalxiex. Naħseb. Għandek ktieb UFOs from behind the Iron Curtain. Bdew faqqgħu l-bombi atomiċi mill-lider kien hemm tower u dat tower kienu jiġbdu il-videos l-Amerikani
fuq il-test site tal-bombi atomiċi. Għax eżempju, meta tkun close proximity, bil-radiation ma jaqpax taħdem il-film, ma jaqpax dana u jirrekordja. Allura kienu qed jieħdu minn ġo tower, kienu qed jieħdu daw il-footage u mill-lider for a brief time vuldiri għal ftit sekondi jew millisekondi jiġu jidru li UFOs fuq il-film. Ħatej li jista' jkun mill-esplużjoni li imma di ġiet irrepetuta kemm il-darba għalhekk meta kien interessa Oppenheimer il-qorti u beda jgħid a lot happened between 45 and 49. X'aktarx l-iktar crashes li waqgħu ma mill-45 sal-49 fejn kien hemm il-peak u mbagħad irħila li kien hemm l-H bomb. Imma il-Q clearance tiegħu waqfet hemmhekk għax aktarx beda jgħaddi l-informazzjoni lir-Russi wkoll. Li hemm tip ta' cover-up ċara daqs il-kristallu. X'hemm miktub illum trid. Illum trid tiftaħ moħħok, ma tistax tibqa' mentalità antika. Jien rajtu xi żewġ episodju minn ta' Sajan. Rajt ir-Ricky u Jeremy it-tnejn tal-ostja. U ostja ftaħt moħħi u dan tal-lum jidher tal-ostja wkoll proset Sajan. Thank you. Thank you. Thank you, Thank you. Li issa għandna event oħra fit-26 ta' dan. U ovvjament narġgħu nistidnu n-nies min jixtieq jattendi hemm l-event fuq il-page. Ma nafx. Nixtieq ħaġa li naf li hemm ċertu nies ma jkunux jixtiequ jafsu going jew interested nifhimha. Però għalina li tkun tajba li nkunu nafu kemm ħajkonna nies. Għal ħafna raġunijiet. L-ewwel nett ħalli naraw li ma nkunux xi grupp enormi għax imbagħad ovvjament ikolli tipo nġib permessi u hekk. U tu anke l-post tu ħalli ma mmurx insib xi post bħalma konna pereżempju l-aħħar vera li kien mhux ħażin. Ma d-darba konna 18 ruħ 20 ħa. Jekk inkunu pereżempju 40, fimt ikun irid naħseb għal post differenti. Permess. Għalhekk. Ovvjament. Għalhekk. Aħna kien hemm persuna vera ammirajta sa miskina l-estiet vażet bl-ilma ħalli min ipejjeb jarmi sigaretti ġol ilma. Vera ammirajta, daw tip ta' nies illi ġew vera preparati, ħallejna xejn warajna, ġifieri, ħallejna pupilla, aħna ma min nistorbju hekk. Nitkellmu konna u kull ma kellna forsi dak in-naqa sound illi smajna l-ewwel. Il-bqija meditation mhux ħatameħ sejjeż storbju, tipo ma kienet esperjenza vera tal-ġen, ġifieri vera ħadd gost. Mela x'għandna. U fejn kien jgħix Chris Bledsoe wkoll strampija. Chris Bledsoe għal min ma jafx huwa dak li kiteb The UFO of God, dan dikun il-ktib tiegħu jew xi ħaġa jismu. Insejt. U kellu esperjenza u llum il-ġurnata għadu jesperjenza u l-familjari tiegħu ġifieri fil-ranch tagħhom jaraw daw l-orbs. Jaraw ħafna. Chris Bledsoe, ma tafx minnu? Le. Interessanti ħafna. Jekk mhux sejjer żball ġej intervistaħ għaw Project Unity. Ma rajtux ma naqmis. Però hemm intervista full tiegħu nibatilek vera tajba. Mlux ix-xerjajta fuq il-paġna. Fuq dak il-podcast nsejt ismu ta' għandu ismu Stramp il-podcast. Narġa' nixxerjaħħa fuq il-paġna vera kien interessanti. Se nbagħtulek. Nixxerjaħ fuq il-paġna narġa'. X'hemm miktub? L-Alaska ftehim minn ħafna gvernijiet biex parti kbira minnha tkun no-fly zone, mhux no-fly zone biss. Ma tistax tmur. No man zone. Mhux l-Alaska. L-Antartika. L-Antartika. L-Alaska tista' tmur. L-Alaska ejju, l-Alaska u ftit ilu ħabba tiegħi marret. Hemmhekk interessanti tal-abjad biss. Taħraq omajna jkemmek. Hemmhekk teħdok ix-xemx mis-silġ. Il-lestja. Għanna żjed mistoqsijiet Mirko. Le? Mirko. Ma nafx jekk tistax titfalna
dak il-video u li batlek. Jew problema. Insomma, s-sanna tfawolom darbohra x'mux daqsek preparati. Mela, xi ħaġa oħra tiżid minn. Le ta' dak kollox. Mela, għat-26. 26. Segwu l-paġna ħalli intukom id-dates. Malta. Segwu l-YouTube channel. X'informazzjoni u hekk jibatu l-kit u l-inna. Aħna naqsmu l-informazzjoni bejn xulxin kit jibat li aħna kollaborazzjoni bejn il-kit ukoll. Eżatt. Għalkemm ħanajtek ġiex entitajiet separati, jisna ma l-Unjoni fala forza. Ekku, mela. Fuq missjoni waħda naħdmu. Eżatt. Għall-istess sanu. Mhux biex noħolqu kalt, imma biex noħolqu komunità fejn kulħadd ikun free u jista' jitkellem. Eżatt. Mela, nirringrazzjakom u narakom għal darba oħra. Nselmu l-sponsor tagħna u nirringrazzjaw il-patrickprince.com u għan iktar materjal ħireġ dal-waqt sorry, skużawni tax l-ADHD ħaqlost ja. AD4K. 4K. Dak il-kelb tenġew. Ħajkonna iktar podcast ħerġin. Grazzi u nsellu l-kon kollha. Thank you ħafna.